Huwa ta' soddisfazzjon kbir li fl-bliet u fl-irħula tagħna tara sens qawwi ta' volontarjat li għadu qawwi ferm fil-każini u laqdiet lokali. Ekstqar il-kap tal-Partit Nazzjonista Bernard Grech meta ssib filgħaxija kompla jżur il-lokalitajiet Maltin u Għawċin li qed jiċċelebraw il-festi tagħhom din is-sena b'mod differenti minħabba l-pandemija tal-COVID-19. Is-sibt Bernard Grech akkumpanjat mis-sinjura tiegħu Anne Mary sa numru ta' każini u ħwienet fir-Rabat fejn iltaqgħu tkellem ma' numru ta' volontiera u ħaddiema li laqgħu f'din l-okkażjoni tan speċjali għall-festa ta' San Pawl. Huwa iltaqgħu wkoll ma' membri tal-Kumitat Festi Esterni li jieħdu ħsieb l-armar ta' barra. Akkumpanjat mid-deputati nazzjonalista, kandidati u kunsilleri lokali, Bernard Grech żar ukoll il-każini ta' din il-lokalità. Bernard Grech insista fuq l-importanza li bħala pajjiż verament napprezzaw il-wirt kulturali u tradizzjonijiet li jsawruna bħala Maltin u Għawċin, pilastru ewlieni fl-identità tagħna. Matul il-ġurnata tal-ħadd, il-kap tal-Partit Nazzjonalista kompla b'aktar żjarat f'lokalitajiet fejn qed jiċċelebraw il-festa titolari tagħhom f'dan l-ewwel ħadd ta' Lulju.